L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nidħlu fil-preżenza ta' Alla. Illum il-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Grisostmu, isqof ta' Antiochja, illi isqof ta' Kostantinopli kien minn Antiochja, illi il-leħen tiegħu, il-mod ta' kif ixandar lin-nies dak li jemmen fih kien illi jagħtih dan il-laqam tal-sienu tad-deb. Nitolbu lil Mulej illi bil-mod ta' kif inġibu ruħna, bil-mod ta' kif nitkellmu, inresqu oħrajn lejn l-imħabba tiegħu. Għadrabi li ma konniex eżempju daqshekk tajjeb, nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla illi jista' kollox u lilkom ħuti, illi jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. U jħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna id-nubit tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, qawwa ta' min jittama fik, illi ridt li l-isqof San Ġwan Grisostmu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn posta tiġrib, għamel illi nimxu l-qudiem fuq it-tagħlim tiegħu u bħalu inżommu sħaħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Eżis, din hija kelma ta' min jemminha u jilqaħħa kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fekk sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienet iridu jemmnu biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx lil Alla waħdu ġieħ u glorja għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lil Alla. San responsorjali,
ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn is-smewiet u l-art u li qajjem mit-trapp l-imsejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmru għandu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ma hemmx siġra tajba illi tagħmel frott ħażin. Kif anqas ma hemm siġra ħażina illi tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanajdilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed irrid jibni dar, ħaffer fil-fond sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet ix-xita bil-qliel, il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għaliex kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx illi ngħid jien, jixbaħ lil wieħed illi jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuqu u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu qiegħed jistedinna biex naraw ftit il-frott illi aħna qegħdin nagħmlu fil-ħajja tagħna. Għaliex mis-siġra it-tajba joħroġ il-frott it-tajjeb. U allura jekk jiena fil-ħajja tiegħi il-frott illi qiegħed nagħmel ma hux jiġbaħ lil dak illi hu l-ispirtu tal-Vanġelu, is-siġra tiegħi qiegħda taqbad b'mod ħażin. U l-frott illi qiegħed nuri ma hux il-frott illi jiġbaħ dak illi jrid minna Ġesu, imma mill-banda l-oħra huwa dak illi jfixkel, illi jtappan dak illi jista' jitlob Ġesu mill-ħajja tagħna. U jista' jkun illi jekk jiena bħal dan ir-raġel li qiegħed inħaffer fil-fond sa ma nsib il-blat, jiena inħaffer
insib xi ġebel, insib xi affarijiet oħra illi itaqluli il-proċess milli jiena nasal sal-blata illi fuqha nista' nibni. U jista' jkun illi dan l-imbarazz illi nsib jiena u nħaffer jaqtali qalbi. Minix ovvjament qiegħed nitkellem fuq xi ħadd illi qiegħed jibni il-pedamenti tad-dar, qiegħed nitkellem għal mument fejn jiena nħaffer fil-qalb tiegħi biex narbel jekk dak li qiegħed nagħmel hux dak li Alla jixtieq jew le. U allura jista' jkun li jiena u nagħmel l-eżami tal-kuxjenza fil-ħajja tiegħi naqta' qalbi. Għaliex m'iniex tajjeb biżżejjed. Għaliex jiena ma jistħoqlix il-barka, il-grazzja ta' Alla, għaliex jiena midneb, għaliex jiena maħkum minn xi vizzju. U jista' jkun li dan il-qtuħ ta' qalb imbagħad iwassalni biex nibred fil-fidi tiegħi. La jiena m'iniex kapaċi illi neleb dan il-vizzju li għandi, jiena m'iniex kapaċi li neleb dan id-dnub li jien għandi, ma allura naqta' qalbi u nqatta' l-karti. Imma San Pawl jagħmlilna dan il-kuraġġ. Kristu ġie fid-dinja biex isalva il-midinbin u l-ewwel wieħed fosthom lili. U hemmhekk id-djufija tiegħu il-mument fejn hu kien ixekkel lill-oħrajn milli jarfu jgħixu skont dak li jixtieq minnhom Ġesu, ma jħallihx illi jkun il-mument fejn iħammarlu wiċċu, ma jħallihx li jkun il-mument fejn isawwat lilu nnifsu għal dak li huwa għaddej minnu, imma jkun il-mument fejn jaraf il-grazzja tal-maħfra ta' Alla u kif din issa tista' tkun ta' xhieda għall-oħrajn illi Alla huwa ħanin. Ġesu illi juri is-sabar kollu tiegħu. U bl-eżempju ta' dan is-sabar illi hu wara miegħu issa jiena ta' eżempju għal dawk illi jgħid iridu jemmnu fih. U allura din taqleb dak kollu illi jaħseb il-moħħ illi x-xitan jiżra ġo fina biex jiena naħrab il-bogħod minn Alla. U flok naħrab il-bogħod minn Alla x'jiena dajjef, San Pawl qiegħed jgħidli ersaq lej. Għax dik id-djufija li hija tiegħek x'in il-ħniena ta' Alla taħdem fik tista' tkun il-mezz, tista' tkun il-punt fejn oħrajn jersqu qrib ta' Alla. Allura jien nagħmlu l-kuraġġ. Eja fil-ħin fejn nkunu perseguitati kif kien San Ġwan Kriżostmu għaliex qiegħed ixandar dak li jixtieq Ġesu u provaw jalqulu ħalqu u provaw jagħmlu minn kollox biex ma jħalluhx illi jxandar dak li huwa ta' Alla, flok naqtaw qalbna. Inkunu l-persuni illi djufija tagħna issir il-punt tal-imħabba ta' Alla għall-oħrajn. Ejja nresqu it-talbiet tagħna quddiem il-mulej, nitolbu għal dawk illi qed isibuha diffiċli biex jgħixu l-fidi tagħhom, għal dawk li qed isibu d-djufija tagħhom bħala xkiel biex jarfu l-Vanġelu, biex bl-imħabba tiegħek mulej jarfu l-grazzja illi ssalva. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għal dawk kollha illi id-dnub tagħhom iwassalhom biex jaħarbu l-bogħod minnek. Biex inti fl-imħabba infinita tiegħek itmiss il-qlub u trattab il-qalb jibsa illi tipprova taħrab minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li bħal San Ġwan Kriżostmu għaliex ixandru dak li huwa tal-Vanġelu isibu oħrajn illi jipprovaw jalqulhom ħalqhom. Ħalli bil-qawwa tal-grazzja tiegħek, bl-eżempju iktar milli bil-kliem, il-kelma tiegħek
tixxandar lil dawk li l-iktar għandhom bżonnok. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentaw quddiem il-mulej lil-morda, il-dawk li hemm fl-isptarijiet, il-dawk li waslu fl-aħħar mumenti tal-ħajja tagħhom, il-dawk li qataw qalbhom mill-ħniena ta' Alla, għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll l-aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-ħniena u l-imħabba tiegħek ikomplu jixxandru fil-qlub li l-aktar għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftit ħin ta' skiet inresqu t-talbit tagħna quddiem il-mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin inresqu quddiemek u l-ħafna tal-pieħu li għatem moħbi fil-qlub tagħna. Għatina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun joġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Krisostmu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollha kemm aħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Krisostmu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Eljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġosepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja nduru lejn missierna tas-sema u nitolbu t-talba li tagħmilna aħwa ta' xulxin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija istimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi il-xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok biex itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina kbira tiegħek kun fejqan u l-ħarsien ta' ruħi u ġismi. Dan u il-ħaruf ta' Alla. Dan u dak li jneħħi dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll illi mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kemm mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. Nitolbuk u Alla ħanin biex is-sagrament imqaddes illi bih aħna tqarbilna fit-tifkira ta' San Ġwan Kriżostmu iwettaqna dejjem iżjed f'imħabtek u jżommna fidili fl-istqarrija tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U jberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Imbirku l-mulej u Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarls Xikluna daqt jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-fer, meta l-Anġelu Gabriel ħabba lil sitna Marija illi kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-fer, meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta sittna Marija weldet lil bina Ġesu fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu mulet għajna li tkun ibnek bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja il-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jismajt talb tagħna, Ġesu li twilet għajna li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħelwa u tamatana, slima lik. Lilek inajdu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna u nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa, missirna il-li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom o mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu s-Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti.
Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel tebam, Itlob għalina. Sultana imtella is-semam, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju imqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u it-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba il-San Giuseppe. Slimarik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pizzani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem qaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu,
imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu s-Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giusepp Arust Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.